Mitlita filodu fil se jitħol fis-seħħ l-avvis legali ġdijt li se jirregola x ta' tua' e u skavar. L-avvis legali sar wara perjodu ta' konsultazzjoni l-ħames ijiem minn du l-Gvern isospenda temporanjament kull xogħol ta' e u skavar f ta' kostruzzjoni minnħabba għatta incidenti fiftit Fost il-bidlit radikali li saru fl-avvis legali, em li d tal-metodu li s-sirm il-perit tritt inkludi 13 il-punt dettaliat fostom l-amla tal-makkinarju li sent intuża u deskrizzjoni dettaliata tal-art li setit ħaffer u l-madwar. Dan id-dokument li issa se jkun online fuq is-sit tal-Awtorità tal-Ipjanar se jsir pubbliku u dawk kkonċernati għandhom 15-il ġurnata sabiex joġġezzjonaw għalih. Fin qabel il-liġi kienet titkellem biss li jrid isir metit statement, issa id ngħidu kif dan il-metit statement qegħdin jrid irid effettivament isir. Fil-fatt din nintroduċu tliet skedi li huma elaborati ħafna li jelenkaw il-perit x'għandu jfittex il-perit x'għandu Per Pereżempju id ngħidu li f'każ ta' skavar il-perit irid jieħu responsabbiltà dwar il-kwalità tal-blatt. Il-perit se jkollu jagħmel ukoll analizi dettaljata tal-postijiet biswit Dan inkludi studju tal-pedamenti u tal blatt ta' taħt. Għawnek <gall> uh, u koll jem pjuttost notevoli għal-ċetnajdu dan il-condition report kif għandu jisir u għet nesijġu il-li meta jisir dal-condition report il-perit jifem kif dik l-istruttura ta' taħdem. B'dan l-avvis legali ġdijt il site manager li sejn ħatar mill-izvilluppatur għandu jkun perit bwarint malti dan sar biex il-xoliet jimxu skont il met statement li jkun tfassal mill-perit tal-proġett. Site manager illi sallum seta kien min kien. Seta kien joqgħod xi ħadd li addirittura mhuwiex kompetenti. Il-gvern irid illi dan is-site technical officer ikun persuna kompetenti illi jifhem x'inhu l-istruzzjonijiet. U allura uh, il-gvern qed illi dan is-site technical officer ikun ukoll perit illi jinnominaħ il-kuntrattur illi se jagħmel xolijiet daħlu kol aktar deterrenti għal mimma jimxix ma dekerazzjoni tal-metodu e publikati kif mittlieta il-multa relatata zdidet min 500 euro għal 10.000 euro. Mittlieta u kol il-polza tal-sugurazzjoni ma tistax kun inqas minn 7.000 euro għanda d-dum sa kem jispeċa xol. Il-perit tal proġett se jikun responsabli ta xolu għal 15 sena. Il-ministru ijen għalli dinja bisparti parti riforma reforma li rridu naraw f-din l industrija għal li dawn il-regolamenti mumiex il-bidu lan anqas ta' reformi li xtieq jagħmel il-Gvern f'dan il-qasam. Għal ukoll fil-ġimgħat li ġejn se tinħoloq aġenzija ġdida li se taqgħat l-awtoritajiet kollha relatati mas-settur tal-kostruzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1. permezz ta' One Play.